kemm tisma' b'attenzjoni il-kelma ta' Alla. Alla hu dejjem lest biex ikellem lil kull wieħed u waħda minna u biex ifhemna din l-istess kelma tiegħu. Il-parabola ta' Ġesu hi twissija għal dawk li jisimgħu u jxandru l-kelma tiegħu. X'jagħmilna indifferenti u traskurati għall-kelma ta' Alla? L-inkwiet żejjed għal bosta affarijiet. Dan jista' jiddistrattana minn dak li hu tassew importanti u li jiswa. Li nħallu l-moħħ u l-qalb tagħna jiġu kkunsmati b'affarijiet materjali. Hawn faċilment nittaqlu u anki nedew b'affarijiet li mhumiex it-teżor etern li hu Alla nnifsu. Il-kelma ta' Alla tqabbad l-eruq fil-qalb tagħna meta aħna ikonna qalb li lesta li tirċevija. Qalb doċli li lesta tisma' dak li Alla għandu xi jgħid. Il-ħsad huwa żgur. Filwaqt li xi żerriegħa ser taqa' fil-mogħdija jew fejn hemm ftit ħamrija u qatt ma tikber, anki wkoll fejn hemm ix-xewk li mbagħad jifgaħħa, madankollu il-ħsad jasal ukoll. Is-serrija li taqa' fart tajba fil-qalb li hi lesta tagħti widen ser taħsad ħafna frott. Inti lest titgħallem dwar il-verità ta' Alla u ħerqan biex tagħmel minnha ħafna frott ta' għemejjel tajba u tħalli xi ħaġa żommok milli tinfetaħ kompletament għal din il-kelma bil-ferħ u bl-ubbidjenza li tiġi mill-fidi. Mulej, enni nasses u nħares il-kelma tiegħek li jien tħawwilt fil-qalb tiegħi, ħalli l-ebda dubju jew tentazzjoni ma jżommuni milli nemmen fik u nobdik. Għatini li nagħmel il-frott b'abbundanza fis-servizz tiegħek u tħalli qatt li jiena nibża milli nitkellem fuqek mal-oħrajn u naqsam magħhom l-aħbar it-tajba tal-Vanġelu tiegħek. Amen.